Suġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Għara Fader Robert, kont edha naħseb illum għalek ġejt maġi. Jina u żewġi sena la 20 sena miż-żewġin u xtaqt norganizza festin żejr għax li l-ubiet kelli. Imħabba għamja kelkom naħseb. Issa qed nifhem minn fejn ġej hemm neħri twil. Vera edha naħseb din l-attività u ġini f'moħħ il-kappillana forsi jorganizza li xi festin u nerġa' nirrepeti dak il-vaws ta' 20 sen ilu qaj. Jien naħseb li hija possibbli l-unika ħaġa li għandna li l-kappillan huwa disposta x'bħala daqqa ta' qampina. Ma nirranġaw ta' xorta naqdi. Terraħt li Organizzaw moħħi. Tal-leħen nafu xi Il-minet. Ara l-widi xieħlew. Penny. Ara l-widi. Kif inti? Xana. Oj, ma x'tizbiħ. Ma poġġi kif jina fejn kullha. Ma tikber qatt. Le. Jibil-moda xara ta' bassit, ollaj. Tafu ma? Penny. Inti. Ma tafx li hendi minn dan. Hendi. Kif iċċebillu mal-ewwel jiġi? Mal-ewwel. Kollox il-estilek imma mal-ewwel. Xikanna. Drainage. Ħanoħroġ għax ħanaqla jen. Kif jint? Kura fejn kellna nirtaqgħu. Is-17 u għedda. Iva, ħadni l-ħin, ħajkolli nħallikom. Rafġi t-najdlek, Willi, tkun għaddej mit-triq tagħna, tinsix taddi naqra id-dar u taqlaħuli naqra l-air-condition għax għandu bżonn tintifa papali inni biex inċempillek imma laj dawn. Skużani, taf kemm inħobbna minn xogħol lejn in-nies. Imma bħalissa naqbeżi fuq xogħol ieħor. Ma jimpurtax, kull ħin tiegħek tkun għaddej kemm tħabbatli, x'taħseb? Berikni Fader. Berika Fader. Imbierek, nisħit għal dik jien. Kif il-notes, ġibhom law. X'affarijiet daw. Ma tlumiex Fader għax dik inti ma tifhemx għax ma jekk tkun Dr. Cake ma tkunx tibża. Ieqaf għajdi dwar il-kejkiet ma jinteressanix. Għajdi frasek fuq on, ok? Bissa daqshekk Fader ma smajtlix għaddela m'għandix fuq dak ix-xogħol. Smajtli ngħidha. Għax issa tfajta jnejja fuq xebba ma nix il-waqqa ħaġġajt. Tajb, bekni u bost. Nafal di xebba jien bil-raħal, min ta' ġewwa. Tafa, Fader u vera ta' ġewwa dik, Mini. Aħdok. Għara ma jfettilex toħroġ. Għara ma tidax Fader, għara ħedħalet lejk. Kilom li noti, kilom li tista' talt. Għada Robert, Iva għalli. tal-pizza jen, għandek il-konta u please, pizza diavola. Imma jimmortax pizza ta' Le, inti le, ma s-San Iva u għalli l-kont, inti ħlilek. Tajjeb, mela diavola per il-diavolo di. Tajjeb mi għawi. Emma, u 10 euro mill-flus tal-ġabra. Forsi xaħġa oħra ġejt minn ħamrum. Isma' ħejjena dik mill-flus tal-ġabra, tal-parroċċa daw. Reliġjuż minix jien, imma naf li meta tagħti, tuħu lura. Ejja, rara, mor kun imbiri kifni, mo. Willy, ejja sal-uffiċċju. X'inhi di? Pizza diavolo. Naf li diavolo jien, ma jinsa tisluħ in-nies, Min fuq dari dil-pizza. Fader, 10 euro mill-ġabra tal-nies. 10 euros, 15 euro, kelli ntieħi pal-julo tibsa x'ġi mill-ħamru. Ma xin patuċċo tajtielu. Okol, mandek kun taf li dawk il-flus huma tal-parroċċa, mhumiex biex konna aħna biex nagħmlu l-knisja jisbaħ u biex ngħixu biha aħna. Għalina. Zomna. U t-tini Zomna għana, Fader. Jiena kilt dil-pizza anzi ħani kollha il-biċċa. M'għandix pizza. Waqt li qiegħed xogħol fis-sangristija bħala sangristan. Inti x-xogħol li tagħmel huwa ta' san gisuga dak ix-xogħol li tagħmel int. U inti kif tittoħroġ moħħti, Kif tittoħroġ inti tissib ġob suret in-nies biex toħroġ moħħti? Oħti taf x'inhi hu membru parlamentari, notara. Taf titkellem bl-Ingliż, bit-Taljan, bil-lingwi kollha taf titkellem u inti
Bamer. Bamer. Dak li jint. Bamer ta' bamer xi ħaġa. Bamer. Titissib ġo suret in-nies. Mela m'għandux ikun hawn xi ħadd li hu bamer fis-soċjetà. Erġa' qed tiddiskrimina fader. Però ma jimpurtax. Jekk inti bħala ħija tar-rispett jew x'ħadd tiġi. Tidninsib ġobba l-oħtok. Inġib ġobba l-oħtok. Għax where there's a willy, there's a way. Sawa biċċa diavolu miegħi. Ma tarax, naqab tentazzjoni dal-xitan, ma tarax. My mind was blank. I needed time to think, to get the memories from my mind. Da, mela, ma. Da mux qed jarafna. Ek jiderux. Iva, għandu short-term memory loss. X'għandu? Basta, jena għad taf xini mill-tijak. Ġifiri għati baħti. Minn nuqqas ta' memorja, ma jistax jiftakar l-affarijiet u xeddot. Iva, ek, temporanjament, ġifiri mażmin, għatterġa tiġi ħlura. Dak ħalli fidi, taf kif nġibu ftija u jena. Importanti ħafna li jistriħ. U kem taħseb li jiddum biex jerġa' ġiftijaw? Ma tistax tajt eżatt. Importanti li jirrilassa ħafna. U anki importanti li ma toqgħodx tisfurzawh biex jiftakar. Tajjeb. Thank you, Dot. Ejja minn hemmhekk. Jemi, da minnu kemmu kraħ. Daw, kemmu ikra, tiċċajta. Xġara xarru kaza, tinza! So kappillan, xinti tagħmel? Jien minix il-kappillan, jien Vince il-Gidi, ma nafx għalfejn qed libsoni ta' assis lejli. Għax inti l-kappillan tar-raħal għalhekk qed illibsuk ta' assis. Minix il-kappillan jekk narma nida jien! Ħaqqal borma li għandek! Temmen issa li minix il-kappillan, Sibulna l-kappillan il-mitluf. Baby. Dak mux il-kappillan għaw. Vince! All right, jew. X'ismek bħalissa inti? X'ismek? Il-Willi jena. Ejwa. U di, uħt Fader Robert. Ejwa, daw, kokko! Għamillhom drink il-daw. Jgħidli kukku dal-buħra, unkisser barbiħ. Kalma, Massi, kalma. Għanejdlek. All right, Fader Robert. Uħtu? Kappil, Vince, dik l-rusa tijaj ġbejn. Għanejdlek tajjeb ta' zera xfija. Ejja, law. Vince, ejja, law. Da drink lest, jew. Lajjen, lajjen, row! Massi, ħalli. Isma, mux. Għax ħajjen għala l-inkwit, ejja. Rara, għax dal-bar minn għandu kun xena nervu sur-rejzjan. Aħna fej għad kienet illi l-Willi inaqqas it-trabel flok iżidu, Ma dax qed itiħeża til-kappella. Dak ħabat rasu, insomma, baqgħetila fil-qampina u tilla fil-memorja u ma jistax jiftakar minnu. Mela mur żommu ta' għax xabda għad-dizjan dik kemm ħajamela. U wis probabbli ġitta millu xabada l-qaddizejn. Insomma, ċinċin sabiħa. Hi, għandek pala ħawittik, Insomma, it-nejn wittikom,
Frankajtlu 4 xamat li d dumonju l-lejla. Xradarijiet, ħazzemna għajzu l-kapilla. U zgulli jorqot, għaxej, madux kappillan, imma l-espirtu xorta għadu ġoħi, ċħan għamlu biħajni? Ma nafx ma ċaġa rridu namlu nistax nibqaw sejlinek zgur, ta' Jansament tant parroċċi, fit parroċċa tijak kelli ninsetta. Ej, intom it-tnejt, narakom. Tamlux daw l-affarijiet u d-dimi. Waraj kedin, isma, għalla ħares kienet Pippi, għax ilkom taqtawili, hej, imxi għandi, għax jammek. Naraw il-prasijiet ju. Xejn fuq it-television illum? Ara Shark Tank. Shark Tank? Ejja. Da xarkijiet dajja. Dak mux xark, dak biljena. Dak program li jekk ikollok ideja ta' business, tmur fuq u jekk ikunu jemmnu fik, jagħtuk il-flus biex twettaq il-proġett tiegħek. Biżarjetà? Kif tapplika? X'għandna xarklijiet. Għala Kristabelli, ġanninni Kristabelli jena il-Willy u ġejt biex natikom dil-ideja Shopping Willy. Fejn aħna ħankunu għet naqdu lil-min mandu xabtit jew għazziwis jew ħabba li l-istaliga li għed imxaħxa jew kella jkun zmagat ma jaflaħx ġor xirja u aħna ta' Shopping Willy ħankunu għedin namlu lek ix-xirja u tħallas. Għalek dal-biznes huwa biznes li ħajqallana l-flus, xarklijiet, Kristabel. Ara, jena nitlobkom 300,000 euro, 100 għall il-biznes, bilanġaħna, untukom 3%, mux nektar. You're in! I think that it's already out there. There's an app that shouldn't even advertise it. So there's an app that launched doing this a month ago here in Malta. There's apps overseas that are doing this. I think you're miles behind the curve. I think you have an idea that's not original, that's already out there. You don't have any way to say that you're going to execute this. I'm out. Il-valur tal-kumpanija tiegħek ibbażata fuq idea li diġà hemm, jien ma nistax ninvesti, dispjaċini. Ejja, kif Kristabel? Qabżitlu, kisruh miskin. Ifhem, u kisrilhom jagħtew ukoll, ma għadx lura. U inti tiddejjaqni dejjem għandu, Dejjem għandu tkun. Allura b'daqshekk. Ara, mela xtrajt mobile ġdid, Xtrajt id-dobbajt, u dak mhux personali, dak tax-xogħol ta'. Mela inti għandek wieħed tax-xogħol u wieħed tiegħek personali. Issa għamiltu, anke n-numru qed naslu faċli għal tal-apposta ta'. Nara jgħiduli x'nagħmel. 9811 Għasen ma tiftakru? 9811 0380. Għafif ukoll. Le, 98. Ewija ma faċli għax id-date of birth tiegħi ġifieri faċli. Il-ħaġa li mhux inti tiftakru, in-nies irridu jiftakru. Dejjem tfittex miegħi inti għażra. X'enu? Nofsinhar. Nofsinhar diġà? Mela hija. Għabad ix naqra r-radio ejja. Fuq l-instazzjon da? Inħabbru il-mewt ta' Wenzu Saliba li ħalla din id-dinja. Issa inħabbru il-mewt ta' Tessi u bost oħrajn li sfortunatament tilfu ħajjithom meta marru jixtru. Dan seta' jiġi evitat li kieku ċemplu li Shopping Willy jiġi jaqdik b'dak kollu li hemm bżonn. Basta mhux sexual ċemplu issa fuq 9803 1180. Dan it. Għaġbok!
Bil-numru 9903118 u issa ftakartu xaffarijiet. Ma da musa jaħdimlek li l-ek ta' Taħseb. dal-mejtin. Irrispondi. Hello. Mux hello. Għadulom, help you how Willy shopping Willy. Naħseb t-tejt. Hello, how may I help you? Eżatt, how help you għadulom, ejja. Hello, how may I help you? Shopping Willy. Għala li mus sexuali? Le, sexual ma jamilx, sexual. All right. Bid-deliver, all right. Fejdejna, down. Esabat l-indirizz messaċ. Thank you. Rispondi, ejja, help you man. Hello, how may I help you? Shopping Willy. Ejja. Sexual li, anka sexual. Sexual, naħseb all right. Ibat li wahda messaċ tal-indirizz u għan niġu, minn għafti tiħor niġu. Thank you very much. Bye-bye, Shopping Willy. Thank you. Wow, xelem, bro. Min sexual, ma l-lower. Diamonds all in my ring, nigga. Go watch. Tisa maddu dax ġab grandfather Chloe. Grandfather Chloe dak Sir Churchill. Isma, aħna l-fejn issa delivery. Irridu noħduh iż-żejtuna. Tisa bala Salvan ħanet bazbar jen ejja bil-mod x'taqsani. I got so much money, I should start a bank. So much paper right in front of me, it's hard to think. Buy so many bottles, it's gonna be hard to drink. But I'm still growing up. Ismani, inti il-flus ġbartom? Ġbartom flus, imma batom li għaw bl-internet. Tar-ray of load of you. Fil-kart? Fil-kart. Issa tifhem biċċi. Le, fimtek issa, ismani. Di ma ħsibx li għana, da. Le? Ma għalek xtamel, għallet tapit. Da? Ejja. Fresh. Tapit. Grazie. Ma jedillekx li mux ħajat tuħu ħaġa? Għani batila massaċu li għasra fajtila l-pakket taħt il-tapit. Ejja. Work. Hop your pretty ass up in this fucking car. I'm out this world, girl, you know Isimaw nisja, għawek għandkom l-indirizz, fejn tridu tmorru b'dan il-kejk. Din hija surprise, ġifieri, fottu xi surprise. Aħna l-kings ta' surprises, għalli bidejna. Issa ħalliha li waqt surprise party, spiċċajt minn Marek, kollox irid ikun imma. Għalli bidejna badi ta' għamburu li. Tal-kafe? Tajjeb, tamlu tajjeb ta' il-flus. Ejja pin. Ħallas. Mhux hekk. Jena ħallas u inti tixtod. Insomma, għasħatini xaħġa tal-li etnejnek jen? Kela biberija, mux għalek għadna l-bib. Ejja, ġor il-kejk u koll. U koll, Go hard. Make sure you do whatever it is that you gotta do. That's your job. And niggas gon' hate, but that's no problem. So hey, fuck them. Nabtu jon ċemplu. Għalli ħabbat, Fika xċempelint minnem tol-qota bimni. Alright. Ġejna bil-kejka surprise party tal-lejla ta' Bianca. Jien Bianca. Jent Bianca. Happy birthday, mela. Thank you. Zammen li piċir tajt il-ħattu murajt il-ġaħati għor jiftaħ, ta' thank you, ta' mux kejka minna. Poġina. Għandek raġun, mis nistaqsejna għabel. Mus tħallasna. Għarajt s-sanajlu mela, grazzi, Shopping Willy. Mis tħallasna di. L-ħazzina mux tħallasna. Ismani, u anka dik ta' tapit. Għamlet ix-xita u batet messaċara jgħidek li ma morx tieħdu. Xaru kaza, ismani, jekk naqraħ tajt xort għadnub.
Ma naħseb taħħa jien għadnu. Imma astemmene kif spiċċad id-dinja taqdi n-nies u jiswik suf. Isma' beħa, u daħal messaġġ ieħor ara. Min qed joffendejn issa? Le. Request. Tista' tmur tixtri li dawn please importanti. Jiena celiac u l-prodotti jridu jkunu gluten free. Oh, ejja, xirja namluwa, ejja. Għan inġabru, bro, ejja. Shopping with it. While I'm going mad, 'cause my money long. The quicker you're here, the faster you go. That's why where I come from. Will. Isma' naħseb kollox ġibna barra ħobs. Dik minna jgħidu gluten. Oh, ejja, mux ħobs ridet u ħobs inġibu la ġaffariet da. Xareti? Gluten free. Glu. Kolla. Li nazlu la tkun twaxħal, dilli? Iżda twaxħal, Oh, ejja. Ġifiri spiċċet l-isptar. L-isptar jek xie. U fejna fjen li il-glunaw ma jaqbilx maħħa. U għarjem. Kam saru antipat kien nies men. Ifittxu xara fl-ġina. U biex taxxa l-ġina tkun glun free għaw. Ma joċċali jgħada xol fader. Morru nudu kafe? Nixtieni ġiniħu kafe miegħek imma ma nistax għax li l-kappillan li ħammur da support group il-ġdid tiegħu. Għan-nies għandhom l-istess kundizzjoni tiegħu. Ħana ġemijak ta' u tajt kafe ma jkollhomx daw b'xejn. Hello. All right. Albert jena. Il-Welin. All right. Albert jen. ċaħt li il-Weli, jien il-Weli. All right, Willy. Għaddi pjaċir, Willy. Hello. All right. Għadni all right. Min sekondi ilu sissa, għadni all right. X'ismek? Jien! Mux il-Willy. Willy. Albert jen. Nafa, ħammulla ma xekli ndarman ida jaqasni għaffader ta' attak nervus kbir jaqbad dejjena ta' jew attak nervus kbir. Jena il-group reader. Ta' dullina għax jisimkom? Jena Albert. Jena Vince il-Gidi. Jena Joseph. Robert, Father Robert. Naħseb nistu nibdow ta' għadu li naqra xisimkom. Albert. Jena Vince il-Gidi. Joseph. Father Robert. Nistu nibdow ta' għadu li naqra xisimkom. Albert. Jena Vince il-Gidi. Joseph. Father Robert. Ejva, rġaj ġejt. Imma nafx kif għaddejt mill-airport kulħadd tafżal bik. Ara, mhux ilbis kostum. Ħadd ma rafni. Għalhekk kien ħobb niġi mhux. Mela fader, da ma jbelħeġ bil-kostum li jilbes. U hawnhekk intom meta jkun li sitwazzjoni naqra komplikata niġi għax intkom tafu dak iċ-ċertu. Ej! Ma jfettilex kelemek u d-din. Ħażen kont ħanaj fader. Iġifieri da, wara d-daqqa tal-qalb jena baqek. Jena għat marajt kas bħal da u tajda it-fħajti jenda. Tajt. Ara, jien naħseb li għanna bżon nerġu nadduħ mill-istess esperjenza.
Daqqa wara ta' kampina. Tajba, immorru għal ta' sittan il-ħuwan ħasruħ bil-kampina? U le, mux ekkat nejt jaħasra. Ara, u għadda minn trauma sawa. Sejn naħseb illi għak nerġu nadduħ minn trauma oħra. Qabli ġiftijaw. Għed nifem. Id-duħ qata. Ma jxiex jibza. Bisqoffi, twerwer. Zom, tiftakar meta kien hemm dak il-kas tal-bankijiet kif twerwer għax kien hemm xi spiriti fil-knisja? Dikki, mela nerġu nduħ qata fil-knisja stess, x'taħsbu? Tajjeb, x'qata għandi? Issa li tħallu f'idejn il-king tal-kostumi. Għandi kostum. Eżatti, għad. Għamil kappillan, somma Vince, jgħad fil-sagristija. Tajjeb, issa nippuntaw għalem. Tajjeb, jillest, imbissa pustjoni naqra n-nofs, għax bieħdan ma nara xej. Mbaċċinna mill-jak sinjal, għajdlu jiġi, u jinnaddim imma ġembu, unġeħ għatan ġennu. Nara, Bobby. All right. Vince! Vince, ejja xiridu jkelmok. Li tal-kollar, hej. Mura xiridu jkelmek. Mi? Inti mura. Arem, hej. Poġġi naqra sa kemm intom miexi. ħadmet? Xej, jiżomur għal-ħar. Larsen. All right. Għaw fejqi. Entom minn. Il-Willi u il-Bobby. Jiminni. Issa u għabitni. Dit li si, jaw. Sur kappillani għana mill-lek di għamurni ħasel ta' Xi trauma, Father Robert! Għalwin qoddim il-kappillan ma tisħiċ! Kappillan għalġajt l-ura! Ah, dik il-porkerija minn il-monej maħna jħasra. Proset, reġa l-ura maħna l-kappillan. Iwa, daqqa kbira kienet, eh? Anzi ħanejdlek ma kienx hemm iċ-ċoqlajt armata wkoll, Vera kuntenta li rġajt lura magħna kappillan. U jien kontent illi jint edha ħdejja. Ha, da ċurketta lik. Vera, dak min jaf kemm jiswa. Int ma tafniex, galantom fini, ejjala. Sraqtux. Ma nistax ngħid dak segret professjonali, ejjala. Ejjala. Ej, mux qoddimi, il-ħin kollu iskom laf birds ma' xuxin. U iwa, rajt int! Ara? Ma fejn tidaj? Ġifti għaw da? Jien ma nidax. Aħfilli fader għax nibt. Sajt sima għaddisa u jaħfilli kollox immismani. Għandi bżonnok. Rridu naraw se nagħmlu. Biex kemm jista' jkun inħassru l-affarijiet li għaddej bej il-Willi u uħti, għaxin dak it-tifel ħajallini. Nejna, ma dannu fader. U satnu pomux.